Wara li l-Media Laburista rrapportat bi prominenza l-investiment li sar fl-impjant li qed jopera f'Ħalfar, din l-istorja għajmet rabja kbira. Dan għaliex f'barax ta' kummenti fuq il-paġna ta' Facebook ta' One News, in-nies esprimew ir-rabja u d-dispjaċir tagħhom għaliex minflok ma ħassew il-polz tan-nies tal-Labor għażlu li jiftaħru b'dan il-proġett. Fil-kummenti tagħhom in-nies qalu li minħabba r-riħa insapportabbli ta' ħut li skont ir-residenti ta' Birzebbuġa qed tiġi ġenerata mill-impjant ta' riċiklaġġ tat-ton, il-ħajja tagħhom ta' kuljum qed tiġi affettwata direttament u għalhekk rapportaġġ bħal dan huwa qarriqi għax ma jsemmix il-verżjoni tar-residenti. Qed tadduna biż-żmien ara tiġux tħabbtu l-bieb 4 snin oħra, ipokriti kollha kemm intom. Jaħsbuna ġaħan noqogħdu għal kollox, il-flus saru aktar importanti mis-saħħa f'dan il-pajjiż. Ifqu taddunix aktar biż-żmien. Lanqas tieqa ma tista' tiftaħ f'darek stess, spiċċajna f'ħabs minn mindu bdiet topera din il-fabrika. L-aqwa li nħaxnu l-bwiet tal-Pampaluni. Oħrajn spjegaw kif issa li għaddit l-elezzjoni ġenerali, ir-residenti ta' Birzebbuġa intesew, fil-waqt li bosta spjegaw kif dan l-investiment sar bla pjan għad-detriment tar-residenti ta' Birzebbuġa u ta' dawk li jaħdmu fil-madwar u l-kummenti ma naqsux buħut jikdbu hekk. Għandkom biex tiftaħru tal-wan iġġibu aħbar bħal din, investiment bla pjanar, lanqas tistħu. Irranġajtuhom lir-residenti ta' Birzebbuġa. Dan l-impjant nitten il-post u dardar lil min jgħix jew jaħdem fil-viċinanzi. Fil-kummenti tagħhom in-nies saħqu li tal-Labor ma rnexxilhomx jgħadduhom biż-żmien għax ir-realtà kulħadd jafa. Kif ma tistħux? In-nies ta' Birzebbuġa smajtuhom? Proseċ investiment dak, nitnu raħal u l-madwar. Ara tiġux titkarbu għal-voti. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret l-4 wara nofsinhar, Net News saqsa lil kap eżekuttiv ta' Agricultural Resources Limited, Charlon Guder, xi wieġeb għal dawn l-ilmenti kontinwi tan-nies iżda hu insista li l-impjant mhux jarmi rwejjaħ ta' ħut. Tgħaddi bil-karozza, skużi, titqalla. Propja riħa ta' ħut hija. Di f'daqqa waħda bdiet tiġi, ġifieri minn mindu bdiet topala dik il-fabrika hu. Qabel ma kienx ikollna rwejjaħ ta' ħut. L-impjant mhuwiex qiegħed jarmi ir-rwejjaħ illi jintnu. Allura residenti qegħdin jikdbu? Le, biex qed ngħidlek. Jien qed ngħid illi l-impjant xi qiegħed jemmitja. Jien ma nistax nifhem huwa kif tixxamm ir-riħa tal-ħut u ngħidu li mhux vera. Min fejn taħseb li ġejja din ir-riħa? 99.9 in-naħa tal-wiet. Aħna noqogħdu naħa tax-xatt, imma jekk tgħaddi n-naħa tal-wiet it's unbearable. ġej l-affarijiet qabel ma kenniex daw ir-riħa. Għandi ħija u għatemmek titilbot minnhom jkollu jgerger. Jiena ma nistax nitkellem fuq l-irwejjaħ li qed ixommu residenti. Issa m'hemmx irwejjaħ għax għadhom jilmentaw s'issa. Jien qed ngħidlek illi inti kellek l-opportunità li tiġi hawnhekk u inti stess stajt ma xhomx din ir-riħa. Min fejn taħseb li ġejja? Mux mill-fabrika li jagħmlu tal-ħut. Qabel ma kienx hawn dir-riħa, ġifieri f'dawn l-aħħar xarejn. Le, ma kienx hawn xejn. Imma kulħadd jgħid jixhom ir-riħa tal-ħut, kulħadd. Mhux mill-fabrika ta' fuq naħseb jiena. Ġifieri qabel ma kienx hawn dir-riħa. Le, qatt ma kellna rwejjaħ. Intant il-kummenti tan-nies komplew jiżdiedu anke fuq il-post li tellet mill-Gazzetta illum fejn diversi nies indirizzaw lil Charlon Guder u tennew li huma mhumiex boloħ.